Ikompli l-kuntatt man-nies din id-darba mal-komunità Beltija. Il-ġimgħa il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delia dar it-toroq tal-Belt fejn il-Beltin ħadu l-opportunità jaqsmu miegħu dawk li huma l-isfidi li jiffaċċjaw bħala residenti tal-kapitali Maltija. Fost id-diversi affarijiet, il-Beltin semmew l-isfida tal-aċċess għall-kapitali minħabba l-problema akuta ta' parkeġġ. Kwistjoni li semmewlu wkoll għadd ta' persuni mill-komunità tal-kummerċ fil-Belt Valletta. Adrian Delia qal li din hija kwistjoni li tista' tissolva faċilment kif sar f'ħafna bliet ewlenin fejn saru parkeġġi adegwati il barra mill-belt. Hemm soluzzjonijiet għax hekk inti torganizza dak li huwa parking system li jkun barra l-belt u mbagħad ikollok ix-shuttles u servizzi li jiġu l-belt kif pratikament isiru f'ħafna bliet oħra ewlenin, rikonoxxendo li l-belt kapitali tagħna ħafna minna trid tkun pedestrin ħalli n-nies ikunu jistgħu jiċċirkolaw, xi ħaġa li l-Gvern jaf biha, il-Kunsill jiġri wara l-Gvern jipproponi imma jidher li m'hemmx l-aptit jew l-interess li jagħmilha. Il-komunità kummerċjali wrid ukoll itħassib tagħha għal fatt li mhux biss il-miliet kien dajjef għal dak li jubeħ, iżda li din ix-xejra persistit ukoll tul il-perjodu ta' wara l-festi. Konna diġà ġejna ftit wara il-miliet u l-kummenti li dan il-miliet u stat jgħidu li wkoll anke l-aħħar xahar u nofs illi meta mqabbel ma' snin ta' qabel huwa ħafna iktar dajjef. Adrian Delia qal li xi ħaġa li tqanqal fih sens ta' dispjaċir u l-fatt li s-sena tal-Belt Kapitali tal-Kultura Ewropea ġietu għaddiet u minkejja din l-opportunità tad-deb u b'differenza għal dak li ġara fi bliet Ewropej oħra, il-Beltin u l-Maltin ma wirtu xejn minn din is-sena. Ġewwa l-Belt Valletta sfortunatament ġara bil-maqlub li l-Belt intużat biex tilqa' dal-avveniment li il-Gvern Nazzjonalista kien ħadem qatih biex iġib ġewwa pajjiżna, imma mbagħad il-Gvern ma ħax l-opportunità biex ħalla wirt lill-Belt u lill-Beltin. Tul il-mixja tiegħu fit-toroq tal-kapitali, Adrian Delia kien akkumpanjat mis-Sindku tal-Belt Valletta Christian Mikallef, mill-President tal-Kunsill Ġenerali Kristi De Bono, deputati u kandidati tad-distrett kif ukoll kandidati għall-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali fil-Belt f'isem il-Partit Nazzjonalista.